Quddiem folla sabiħa ta' nies li nġabru quddiem iċ-Ċentru Laburista fin-Naxxar, il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela fakkar fi 12-il sena ta' ħidma minn Gvern Laburista favur aktar opportunitajiet tal-familji Maltin u Għawċin u iktar investiment. Il-Prim Ministru tkellem dwar kif din il-ġimgħa tħabbar investiment ta' 22 miljun euro f'hangar ġdid minn Lufthansa Technik. Tenna li dan ifisser karriri aqwa għal uliedna b'70 impjieg ġdid. Fid-diskors tiegħu Dr. Abela qal li l-mudell ekonomiku ta' pajjiżna huwa b'saħħtu għax il-Gvern qed jadotta politika b'ekonomija għan-nies u man-nies. Baqal u b'ħidma ffukata nemmen illi flimkien u b'ħidma kollettiva tiwasslu lil dan il-pajjiż li jibqa' miexi dejjem il-qudiem. Perfetti, naqbel. Mhux dejjem konna, però lajta ta' Mintof ta' Malta l-ewwel u qabel kollox tibqa' tigwidana f'dak kollu illi nagħmlu ta' kuljum. Fakkar kif qabel 12-il sena ilu l-ekonomija kienet staġnata bi 8,000 persuna jirreġistraw għax-xogħol. Nies jażlu bejn li jħallsu l-kontijiet tad-dawl jew jixtrux dak li huwa essenzjali għal ħajja ta' kuljum. Dr. Abela qal li l-Gvern huwa ffukat fuq il-paċi u meta hu jattendi għal laqat mal-mexxejja Ewropej jitkellem dwar il-ħtiġijiet tal-familji u n-negozji fuq miżuri li joqtu l-kwalità tal-ħajja tan-nies fosthom aċċess aħjar għall-mediċini għaċ-ċittadini tagħna bi prezz ġust. Il-Prim Ministru qal li għandu jitwessa s-servizz ta' child care u jiġi massimizzat l-użu tat-teatri tal-isptarijiet għall-operazzjonijiet fost il-miżuri li se jkomplu jtejbu ħajjet in-nies. Dwar l-ekonomija fawdex il-Prim Ministru qal li din hija priorità tant li qal li s-sena li għaddiet mal-1500 Għawċi sabu impjieg fawdex stess. Il-priorità tagħna hija li Għawdex jiġi il-motur ekonomiku ta' pajjiżna u mexjin sew f'dik id-direzzjoni. Li Għawdex ikun l-ewwel post minn fejn jittellaq il-modell ta' prosperità ġdida li jien nixtieq inħalli lil dan il-pajjiż. L-magna ekonomika tal-pajjiż fil-waqt li tibqa' l-aqwa fl-Unjoni Ewropea twieġeb ukoll għall-aspettattivi il-ġodda illi għandu dan il-poplu. Il-Prim Ministru temm jgħid li l-Gvern se jaħdem biex ikompli joħloq il-ġid tal-familji għal ħaddiema u għal uliedna biex meta se nkunu qed niċċelebraw jum il-ħelsien aktar tard dan ix-xahar se nfakru l-kisbiet li jagħmel Gvern Laburista. Se nkomplu nfakruha flimkien fil-jiem illi ġejjin għax it-torċja tal-ħelsien ma tintefa' qatt u qatt. Ħelsien li fisser il-ġid għal-Maltin u l-Għawċin kollha, il-ġid tal-familji, il-ġid tal-ħaddiema, il-ġid tan-negozji, il-ġid tal-uliedna, għalhekk se nibqgħu maqudin dejjem flimkien għax fl-għaqda hemm is-saħħa.